Dan il-programm jiġu bl-ilkom biex xewqat tajba ta' Mr. Fish, Grand Hotel Excelsior, Camilleri Wines, Vigiline Market Center u prodotti G-Pass. Nsellmilkom għal programm ieħor Mr. Fisherman, James, ġurnata sabiħa oħra. Jidher li għandna temp tajjeb anke l-baħar jidher li sabiħ, ninsabu ġewwa Napli u fil-fatt qegħdin ġol l-port ta' Agropoli. Min ra l-programmi s-sena l-oħra, James, fil-fatt waħda mis-sajdiet ħriġna minn ġewwa dan il-port. Dan il-port meraviljuż, verament sabiħa u atmosfera diġà sabiħa. Erġajna bħala grupp ħan kunu llum xi mitruħ fil-fatt. Nista' ngħidilkom iżda għandna xi ħaġa speċjali għalikom għaliex se nirkbu fuq boat li tista' tgħid hija dajsa ta' ħolma għal kull minu dilettant tas-sajt. Fil-fatt hija boat ħa ngħid hekk speċjali, hija boat l-ewwel waħda li saret minn din il-kumpanija. Issa taraw intom anka l-speed li għanda u kollox un segwu flimkien. Li nista' ngħid li llum se nippruvaw minkejja l-jigging ukoll se nagħmlu ftit kabura. Kabura hija sistema ġdida li flimkien se narmaw ukoll din is-sistema u naraw daqsxejn kif tiffunzjona. Il-bieraħ fil-fatt minn dajja soħra kien hemm inqabad James qalulna li ġifieri anke aħna rajna fil-programm Pesce San Pietro u anke dak l-iskorfna u anke dak id-denċi. Il-lanċa tagħna konna daqsxejn batuti, iżda nisperaw li llum forsi ikonna jindejjem ngħid l-importanti James li qegħdin hawnhekk qegħdin insegwu din l-atmosfera, it-temp huwa tajjeb, aħna tinwaslulkom xi ħaġa speċjali minn ġewwa Napli u diġà huwa biżejjed. Aħna dejjem ngħidu f'Mr. Fisherman il-ħut huwa bonus u din hija verità. Għax diment li tkun f'atmosfera li inti tista' titgħallem qed naraw prodotti ġodda, qed naraw teknika ġdida. Aħna qed nwassulkom dan minn ġewwa Napli, Mr. Fisherman, għalhekk se jibqa' appuntament magħkom li jibqa' jgħidlikom informazzjoni ġdida għas-sajdiet. Ejja ħalli nitilgħu flimkien ħalli nagħmlu din il-ġurnata wkoll minn Napli u nwasslu għalilkom għal Malta. Fatt saru xi 7:30 fil-ħodu bdejna ħirġin minn ġewwa dan il-port Agropoli. Nista' ngħidilkom li hawn xena spettakolari, il-baħar sabiħ, ħafna dajjes tas-sajjieda dieħlin u ħirġin. Stajna wkoll nibdew insegwu ftit dil-barka dajsa meraviljuża. Hija dajsa li tinħadem ġewwa Napli li nista' ngħidilkom hija ħolma l-kull sajjied kif diġà għadtilkom. Fil-fatt kif qed taraw anke x-xeni li huma spettakolari. Tajtkom spjegazzjoni żgħira x'se nagħmlu llum. Xorta se nagħmlu il-jigging iżda llum se nippruvaw il-kabura. Nista' jgħidilkom li din hija interessanti ħafna anke għal pajjiżna dil-kabura għaliex nistadu għal paġell, għal xi bażut, għal sargi anke għal xi awrat. Jiġifieri nista' naħseb li se tkun sajda li anke nistgħu nipprattikaw ġewwa pajjiżna. Allura seguna b'attenzjoni ħalli nkunu nistgħu inwaslulkom l-aħjar informazzjoni. Il-temp huwa sabiħ u kif dejjem ngħidu f'Mr. Fisherman l-temp sabiħ. Se nitalmu t-teknika il-pjaċir tal-ħut jiġi wara. Jien nieħu pjaċir naqbad xi ħut iżda issa naraw.
ġodba sanna fuq il-post u senatu bidu għal-ftil-jigging. Għalinna li fuq l-eħo skandalju kienem jista' jkun kienem xi ħut, allura aġġilna ftit biex nitfgħu ħalli naraw jista' ikun hemm il-ħut li ikun hemm niġġigjaw għaliha. Importanti ħafna li wieħed jittawwal dejjem fuq l-eħo skandalju ħalli jekk ikun hemm xi ħuta jista' jġigja mal-ewwel għaliha. Dik is-sabiħ tal-jigging li wieħed jista' jaqbad jibda jipprova mal-ewwel meta ikun hemm xi ħuta, fimt? Issa nistgħu ngħidu li hemm appuntament ma' telespettaturi tagħna rigward San Luċjan u fil-fatt waslet ġim oħra waslet ir-roħna fejn iddiskutu ma' Robert fejn nista' ngħid li tagħna spjegazzjoni informattiva ħafna anke tajjeb li wieħed jaċċena li anke t-tfal l-iskola perswas li se jkun utili ħafna li ddiskutejna diġà u li se niddiskutu llum. Ninsab fil-prezenza ta' Robert. Robert, insellimlek. Insellimlek. Kellek ġimgħa tajba, Rob. Mhux ħażin. Illum aħna ħa naraw daqsxejn dan il-ħut iż-żgħir. Se segwina flimkien u naraw daqsxejn il-proċess, hux hekk. Iva, issa għandna hawn ġew fil-Larval Room għandna diversi tankijiet, għandna ftit ħut li għadu kif faqqas, għadu frisk, u għandna ftit ħut ieħor li diġà qabad ir-rutina tal-ikel. Proset, u anka ħaniltaw żgur ma' min forsi jieħu ftit ħsieb din il-kamra, għad li hemm xi ħadd Karmenu, wkoll se ninvolvu ftit ħa naraw daqsxejn x'jagħmel x'ikun xogħlu matul din il-ġurnata. Ejja nsegwu flimkien ħa naraw daqsxejn il-proċedura tal-lum. Mela, issa pereżempju daw għadhom ma faqżux. U dawn għandhom semmorru. Dawn għandhom xi 12 ġurnata issa. U dawn jibdew jiklu, Robert. Iba, dawn jibdew jiklu fit-tielet ġurnata u llum 12 ġurnata u huma qed jiklu bħalissa algi li huma ħaxix tal-baħar irqaq ħafna jidhru ħodor għalhekk it-tank jidher aħdar l-ilma. U rotifers li huma annimali żgħar ħafna daqs tikek illi nkabruhom fil-life food room. U dan juħu ħsiebhom Karmenu.
Ija, dan Karmenu. Mela, ħanġi naqraħ dej Karmenu, ħanħallik ftit. Insellim lek Karm, kollox sew? Kollox sew. Mela, Karm, inti tieħu ħsieb li titma' dawn il-ħut. Għajli daqsxejn hekk ta' malajra li xilħin ma tantx ippermettilna. Ir-rutina ta' filgħodu. Idħol filgħodu hemm. Tagħmel l-skimmers għax importanti biex inżommu l-weċċ tat-tank nadif. U mbagħad not fuq il-mitroskop biex nura kemm baqa' ikel fit-tank minn billej. U skont kemm ikun hemm ikel inżidulhom. U mhux nitfgħu bl-addoċċ ikel dejjem inżejdu skont kemm ikun hemm bżonn. Jiġifieri inti teżamina l-ilma kemm fih ikel? Le, neżamina l-ilma kemm fih l-ikel iva. U mbagħad filgħodu intu malgi l-ewwel ikel u rotifers. Dik tkun l-ewwel alfa. Jiġifieri inti ħanajtek Karmenu għatta ġurnata qalb dawn it-tankiet nistgħu ngħidu x'hekk. Dik il-biċċa xogħol nagħmlu tliet darbiet fil-ġurnata, fil-ħodu, fil-fsinur u fil-erba. U l-ħin kullu natfu l-skimmers għaliex deżmin bej day 7 u day 40 importanti għall-swim bladder. L-ħin kullu natfu u natfu l-qieħ bis-sajfin u ħafna xogħol hekk. Insomma, xogħol interessanti, Karm, naħseb. U meta jitilqulek hawnhekk t-immissjon, meta jitilqulek l-ewwel bett? Neħu pjaċija xi kun ġej baċċ ieħor, eh? Nibqgħu dejjem sejri. Però se taraw daqsxejn kif anka dan l-annimal żgħir li hija l-ħuta li minn kejja li forsi hemm ħafna ċokon, il-proċess ukoll ġie għal lill-Karmenu żgur it-tim tiegħu li jgħid isma' għandna beċ ġdid ġej u għandna beċ ġdid ħireġ minn hawnhekk fejn aħna flimkien ma' Robert u mbagħad insegwu meta jtilqu l-ħut minn hawnhekk fejn imorru. Karm, uri daqsxejn ġew hawnhekk. Għandna fil-fatt diġà hemm differenza kbira bejn it-tielet ġurnata, Karm, li u daw 13 il-ġurnata. 13 u hawnhekk allura li t-tankiet għandhom ħafna ħut. L-immu l-iktar ħanajtek tank li għandu qeta ta' ħut fih. Normalment ikun tajjeb meta nistokkjaw flimkien. Biex il-baċ tikber daqs wieħed. Hawnhekk għandna 9 tankijiet li huma stokkjati f'daqqa. Li huma kollha allura bejn ta' 12 il-ġurnata bejn wieħed u ieħor. Mbagħad għandna 6 oħra xi ġim iżgħar. Proset, jiena ħadd pjaċir Karm ħafna nitkellem ftit miegħek u nawguralek u ngħidlek proset tax-xogħol siwi li inti tagħti semek hawnhekk f'San Luċjan. Grazzi ħafna. Inkomplu niddiskutu ftit ma' Robert. Ħalli wkoll naslu f'din il-konklużjoni ħanajtek id-diskussjoni forsi ftit żgħira illum iżda itina ftit spjegazzjoni dwar l-ikel u dwar meta jiġu biex jitilqu minn dan il-post ħaniddiskutu fil-post ieħor. Kif kienet jispjegana Karmnu, Robert? Iva, Karmnu qed jispjega fuq ir-rutini li hawn fil-ġurnata tindif surface skimmer. Is-surface skimmer kif qal Karmnu huwa importanti ħafna bħalissa. Dak il-funzjoni tiegħu huwa li jnaddaf il-wiċċ tal-ilma. Għax l-ikel li nitimgħu aħna fih ħafna żjud li jkunu ta' sustanza għall-ħud biex jikbru. U aħna rridu li il-wiċċ tat-tank ikun nadif ħalli meta l-ħuta tiżviluppa swim bladder titla' f'wiċċ l-ilma biex tieħu l-arja u ssib l-arja mhux żejt. Ftakar li l-ħut għadu millimetri biss hawnhekk allura ħalquha ħafna iżgħar. Allura jekk kun hemm millimetru żejt fuq l-ilma, aħna ma narawhiex, però il-ħut ovvjament ma jkunx jista' jagħmel access għall-arja. U dan iż-żejt jiġi naħseb proċessat mill-ikel u x'hekk. Dak li jinħall mill-ikel sew għax hawnhekk nitfgħu ħafna ikel ġod-tank. U ħaġa oħra li rrid ngħid huwa li jekk il-ħuta ma tiżviluppax is-swim bladder kif suppost, imbagħad din tkun abnormal. Sewwa ikollha jew dara mawiċ u ma tkunx tajba s-suq u ma nistgħux namluha fil-farm. Ara kemm interessanti. Rrid ngħidlek xi ħaġa oħra qabel ma nagħlqu din ir-rokna. Semma li ikejjel bil-mikroskop kemm għandu jagħti ikel. Iva, l-ikel hu semma tliet darbiet fil-ħodu f'nofsinhar u fl-erba. Imbagħad ukoll meta ma jkunx għabu jkun hawn il-watchmen huma tal-erba li jippreparaw l-ikel erba jippreparaw ukoll l-ikel għal bil-lejl. Għax bħalissa daw qed jiklu 24 hours. Allura bil-lejl ikun hawn xi ħadd illi wkoll jitma' fil-għaxija. Sewwa,
U biex ikun jaf kemm għandu jitma' ikel, jieħu sample tal-ilma u jara kemm fiha rotifers dik is-sample. Bekk ikun jaf kemm hemm rotifers fit-tank u aħna ovvjament għandna standard li huwa l-optimum number ta' rotifers u dejjem iżid fuqhom. Il-proċess biex qabel ma titlaq il-ħuta minn hawnhekk, kemm irid ikollha żmien u x'kober Robert u hawnhekk inkunu nistgħu ngħidu li nkunu wasalna biex nagħlqu. Hawnhekk f'dissection tal-larvi il-ħut idum għaw xie xarajn. Umbat namlu lu grading, iġifiri naqsmu sizes, naqsmu bej il-gbar u z-żar, għaxin kalla jiklu xurxin, u nuħdu għan fil-nursery. Fil-nursery għamlu xarajn uħra, fejn il-grade jaw u namlu selection taħħom, umbat nuħrġu għan fuq il-gadget bħala juveniles. Proset, Robert, jiena nistana jidilkom li qabel ma anka bdejna nitkelmu, ħatlu moħħu, ħatlu rasu, niddiskutu, nitkelmu, jiena ma waqafx insaqsi għaliex verament hija xi ħaġa li ħadd ma jimmaġina dan il-proċess profond biex finalment ikun hemm ir-riżultati li dik din il-ħuta tikber u mbagħad tkun qiegħda anke ġewwa l-farm. Robert, perswas li se jkollna l-okkażjoni li niltaqgħu il-qudiem anke morru fuq it-tonn u fuq l-aċċol ikun programm ieħor. Iżda nixtieq nirringrazzjak għan-nom tal-telespettaturi tagħna li jsegwu Mr. Fisherman, għan-nom tal-kru u tal-istaff, grazzi ħafna u grazzi tal-paċenzja. Thank you very much. Nirringrazzjakom, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Proset, well done. Wasanna għarroknija erġajna ta' teknika u informazzjoni. Fil-fatt din il-ġimgħa iddeċidejt li nitkellmu ftit fuq ir-reels, fuq l-irkikel tas-sajt. Wieħed irid jagħżel għax hemm varjetà kbira kif imur jistat x'tip ta' rukkel se jaddatta. Nibdew minn forsi wieħed se jara l-irdum, mela jekk se jrina l-irdum irridu naddattaw rukkel li jkun tajjeb b'saħħtu b'xafx kbir fin-nofs, spul oħxon fej jista' jieħu xlief 50 u 60 300 metru u kif ukoll peress li xentellaw minn dak l-oli, allura irid ikollna rukkel li jiflaħ itella 2 kilo anke 3 kilo ta' sabiħa minn dak l-oli. Neqilbu daqsxejn fuq is-sajda tal-jigging li ħanaraw programmi wkoll niddiskutu ftit aktar informazzjoni fuq il-jigging. Rukkel għal-jigging tajjeb li jkun daqsxejn kbir għaliex importanti li jkollna nistgħu nitfgħu 300 u 350 metru ta' braid u waħda mill-iktar affarijiet importanti għal-jigging huwa l-manku. Għaliex il-manku jrid ikun tont biex inti kollok dik il-grip komda ħafna. Tajjeb ukoll li naċċena hawnhekk li meta wieħed imur jigging jrid ikollu rukkel verament tajjeb għaliex meta tmissna xi ħuta xi aċċola jew xi denċi bħalma forsi se naraw il-qudiem ta' xi 4 kilos tajjeb li jkollok rukkel li jifilħu. Għalhekk hekk iddiskutejna ftit id-differenza ta' dawn l-irkikel, immorru wkoll għal bait runner, dan huwa rukkel li verament interessanti. Hawnhekk għandna din il-klippa li ngħidulha bait runner li għandha sabiħ li hopp kif qegħdin naraw inti hekk ikun jista' ir-rukkel ikollu id-drek diġà sewwa u għalhekk inħalluh hekk meta tmissna l-ħuta u titlaq tiġri. Dan kif ħanaraw pup dan ifaqqa u għalhekk jinqeleb id-dreg tiegħu. Jiġi dreg mod ieħor. Jiġifieri huwa rukkell interessanti ħafna, jintuża ħafna għaliex beda jintuża ħafna għaliex meta tmissek il-ħuta tista' tnaqqar bil-mod u ma tkunx qed tħoss dik il-ħanajtek il-ġibda minn fuq ir-rukkell. U mbagħad meta tkun ħadet se ftit mhux ħażin ikonna dik it-tfaqqieha. Neqilbu daqsxejn għat-trolling reels, ġifieri l-irkikel li ħammorru ir-rejxu għat-tonna la lungi għal xi pixxi xpata xi ħuta sabiħa u hawnhekk neqilbu kif qed naraw
ġmiel ta' rukkel għal trolling reels li ġiviri juħdu braid anka ta' 40 u 50 u anka xlif ta' 60 u 70 u juħdinna easy 300-400 metru li għandu sabiħ dan rukkel li floku wa star drag għanna din il-klip pawnek u kem nitfawa l-isfel niġu fi strike zone li ikonna id-drag aktar maluq. Kif għedin naraw armad daqxej heavy duty u kolla lix inkun għedin nistadu għal sajda importanti. Dana u għal elarm importanti li meta ikonna rukkel trolling ikonna elarm tajjeb dan il-kas. Weħet jista kem jeċitanti dan, kem jeċitanti dan il-ħoss. Għax dan il-ħoss ifisser li nkunu tellajna ħuta. Dak l-elarm huwa importanti li meta nkunu ġejjin bil-ħuta jew inkella qegħdin niċċekkjawh li nneħħuh għaliex dik il-clicker nistgħu niddamiġjawha. Neqilbu għal l-aħħar ħaġa, l-aħħar reel interessanti ħafna li huwa electric reel. Fil-fatt it-teknoloġija ġabitna hawnhekk biex fej nistgħu konna mmorru sajdiet fuq rukkel fuq idejna jew inkella bil-ħjut 400 u 500 metru, illum it-teknoloġija ħolqet dawn l-electric reels li huma interessanti ħafna li huwa żgħir, kompatt, jaqbad bħal reel normali mal-qasba kif qegħdin naraw ir-reġija tista' turina bid-drag għandek hawnhekk l-iskrin u jtik l-informazzjoni kollha kemm qiegħed font u kemm bliema speed qed ittella' għaliex għandu anka speed controller. U interessanti ħafna għaliex inti tifranka xi 400 metru li toqgħod ittella' bidejk il-ħin kollu. Wasanna flelu inselmilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Mela, bdejna il-ġurnata bil-jigging iżda fil-fatt wieħed se tajjar li id-dajes inġabru f'post verament sabiħ għandna drop minn 60 tibqa' niżla anka 100, jiġifieri drop sabiħa li ħanajtek anka kien hemm manġanza, jiġifieri kien hemm skolls of fish, jiġifieri li setgħu jattiraw. Iżda ovvjament donnu l-ħut dan il-jumej ma jridx ħanajtek ieħol bis-saħħa. Fil-fatt imma għadhom kif qalulna li waħda mid-dajs li qiegħda aktar vixin l-art inqabad denċi sabiħ, nispera li jkollna xi ritratt li nistgħu nurukom jew inkella anka forsi jibqa' ħajju nkunu nistgħu niffilmjaw ukoll. Ħanitkellmu ftit fuq din il-kabura. L-kabura bażikament ġiet oriġinata tista' tgħid mill-Ġapan. Wara li kienna dan il-jigging li kienna suċċess kbir, inħolqu din il-kabura. L-kabura hija sistema kompletament differenti, jintuża anka qasab differenti u anka attrezzatura. Jiena hawnhekk għandi qasba li hija soft ħafna, ġifieri għandha action żgħir. Importanti ħafna li il-kabura irid ikonna braid ġorrukkell, irid ikonna braid irqiq ħafna, 10 libri, 12 libra biex bekk tinżel tom u l-kurrent ma jaħkimiex u nistgħu niġġigjaw xorta bil-mod. Hawnhekk se nibda għandi xlif 50, nistgħu nużaw anka xlif 35. Jekk speċjalment ma nkunux f'daqshekk font, imma peress li qegħdin ninżlu daqshekk fil-font aħna 80 u 100, ħassejt li għandi nagħmel xlif ta' 50. Hawnhekk għamilt l-oqda bil-lest dejjem forsi wieħed jarani nagħmel xlif ġuħalqi hija l-metodu biex nillubrikaw il-ħarira biex meta aħna nistiraw ma naħarqux dak ix-xlif. Hekk għandna l-swivel l-esta importanti li flok bil-swivel weħeda namlu l-labra li xalix il-kabura inqabduha dirett mal-labra unkunu nistgħu nippruvaw inbidlu dawn ix-shapes oriġinali ta' dan il-ħut. Mela ħanibdew billi naraw ftit kemm hemm tipi differenti ta' kabura. Fil-fatt hawnhekk għandna il-banana shape. Mela jikkonsisti minn dan il-ħafna tinsilu ħafna plastik u mbagħad ġo fihom kif kważi laqqas wieħed jista' jinduna hemm żewġ tisnanar. Li allura dina tagħmel dan il-moviment titlaw tinżel ġol iħ u l-ħuta tmur tattakka. Jista' jkun li l-ħuta l-ewwel ma tiġbed dawn. Tibda tiġbed, tibda tgerrimhom biex imbagħad nibqgħu tilajn. Tajjeb li wieħed jaċċenna li nistgħu nbidlu is-snanar fil-fatt
ġbit kollox lura biex wieħed jista' jara li s-snana li jistaw jimbidlu faċilment kif ukoll anka dan il-plastik. Huwa importanti għaliex meta nibdew nużawhom daw u nkunu nistgħu naqbdu xi ħut, ovvjament jidberflu u wieħed irid jibdilhom. Mela dika din hija l-kabura. Jiġifieri kif qed naraw shapes oriġinali, iżda shapes magħmulin bi ħsieb tajjeb li wieħed jgħid li hija ċomba hemm ta' 80 gramma, ta' 100 gramma, ta' 60, ta' 40 u anka ta' 20 u 15 fejn wieħed jista' jistad 10 metri biss. Ix-shape pereżempju li għandi hija isha ta' arnita u kif qed naraw dan il-kon hawnhekk biex meta hija tinżel titbandal l-emmulaw. Meta tasal fil-qiegħ issa nurikom l-azzjoni li tittamel li inti tittija din id-daqqa kif qed taraw meta tagħti din id-daqqa fil-qiegħ jinfetaħ dan il-xismu u ovvjament dat tinsilu dawn l-iskerts u ovvjament jattiraw. Mela dik hija xejn oħra li nistgħu nsejħula isha jew siċċa żgħira jew qarnita żgħira u mbagħad għandna s-serf din hija oriġinali ħafna, fil-fatt anka barra minn Malta diġà qabdu sikwiet fuqha. Kif qed naraw isek għandek siċċa kompletament forma ta' siċċa, għandek il-glow fil-qiegħ li jiġifieri meta jibda nieżel u din tisserfja meta tinżel fit-tulek meta taħbad mal-qiegħ u mbagħad inti iċċaqlaqha biex ovvjament id-denċi jew inkella l-aċċola tista' tattakka jew tiela. Bl-istess metodu kollox l-istess u snanar mistoħbija. Aħna qegħdin nistadu f'xi font ta' 80 metru, għalhekk jiena se nipprova dawna jista' wieħed jara li hemm diversi kuluri xi wieħed jista' juża. Jiena ħa nipprova nuża dina u ħa naraw daqsxejn anke nniżluha bil-mod u naraw ftit il-moviment tagħha ġewwa l-ilma. Meta naslu fil-qiegħ issa nispjegalkom ukoll kif għandha ssir il-ġigjatura. X'bażikament huwa sistema ta' jigging ukoll, imma jigging leġġer ħafna, ġifieri tajjeb ukoll li wieħed jarma qasba bħal din u meta jgħajja jiġġigja bil-jigs ikollu armar less li jista' jgħid isma' issa ħa nagħmel din in-nofsija tranquil għaliex il-jigging tal-kabura kompletament differenti. Ejja ħa naraw il-moviment ġewwa l-baħar. Taraw xi ġmiel fil-fatt. Jekk naraw mixja. Illum insertajna fortunati li għandna l-baħar sabiħ. Issa għaddejja siċċa żgħira u jew inkella qarnita żgħira. Bellezza jew mhux sbieħ ħafna. Mela se ninżlu fil-qiegħ u mbagħad se jsir dan it-tip ta' moviment. Nista' ngħidilkom li diġà barra kien hawn riżultati. Nisperaw li aħna ukoll ikonna nista' ikonna xi riżultat. Ħut m'għandniex imma għandna biċċa ħobż biss salami ta' vera, ta? Fil-fatt hawnhekk nistgħu ngħidilkom li m'għandu daqsxejn salami bomba, biċċa ħobż isha tal-Malti. James, ja tajjeb ħafna wkoll. Salutjamu għam Malta, dai! Dalla barka! Edin, tim tajjeb ħafna zda, forsi naqas bdiet l-entużjażm għaliex ħut għadna ma qbadniex, imma aħna mhux se naqtaw qalb nista nibdew bil-kabura. Nieħu aħħar biċċa salami u nibdew.
kif qegħdin naraw, fil-fatt il-kabura ħadd meta badna serranu sabiħ, se nerġa' inwadda forsi itmissna xi ħodd oħra. Naslu bil-kabura fil-qiegħ, l-importanti li l-ewwel qed naslu u naraw li qegħdin kemm jista' jkun il-ħarir tkun qiegħda taħtna. Mbagħad l-importanti huwa li jsiru movimenti żgħar, movimenti bħal dawk li forsi nisfera li r-reġija qed turi l-feħ tal-qasba biex aħna dan il-moviment il-kabura dawk l-iskerċ ikunu għadin jinfetħu u jinalqu bil-mod. Importanti ħafna li issir dilazzjoni u tista tagħmel movimenti differenti. Hekk bażikament nkunu qegħdin nistgħu għal din is-sajda u nista' nassigurakom li anka fil-fatt xi paġelli nqabad ukoll din is-sajda. U perswas li f'pajjiżna din is-sajda għandha tagħti l-frott tagħha wkoll. Fatt Enrico qabad denċi ta' xi 7 kilos kif qed taraw. Qabdu ftit ilu issa ġib id-dajsa viċin. Imma issa jtekku fil-fatt ġifieri qed jgħid li messu ieħor ma rnexxilu xi tella. Għall-inqas rajna xi ħuta ġewwa Napli. Complimenti, eh? Grazie. Bravo. Ho un'intuizione giusta, sono andato sul fondo. Kabura. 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 Ok, per gli amici di Malta. Funziona, eh? Che farai, no? Giveri badna, minchia le hotmail dice mi completamente, ma fu de dai sa badna c'ho ta un collo. E che sta la sistema tal Kabura da demo collo. Complimenti. C'ha ragione. C'ha ragione tutto. Fadlinna l-aħħar sija jigging jien se nipprova ftit
kuluri differenti fil-fatt taraw din l-angolazzjoni tagħha hija kif inhi biex hi tinżel. Mala jgħin mbagħad meta tinżel tom titla' tbiddel il-forma tagħha. Li hemm interessanti wkoll li forsi nippruvaw ukoll iżda qed naviċinaw il-fond. Huwa din il-forma. Però huwa forma kompletament ta' klamar. U jista' jkun ukoll li tkun interessanti iżda fil-fond li qegħdin. Ħanajtek nippreferi nipprova xi ħaġa 200 grams għaliex hekk ikun hemm ħafna kurrenti tkun ta' problema. L-ura oħra li tinteressani jekk sabiħa ħafna wkoll hija li għandha vantaġġ di tom ġi x'naħati, jiġifieri tista' jew tpoġġiha hekk jew tpoġġiha hekk. Jiġifieri setthom b'ġiex metodi differenti. Sabiħ tagħha li hija għandha ħafna flosforixxente, jiġifieri li meta se jkun hemm midlam diġà anke meta tkun ix-xemx niżla u aħjar mument li nużaw dan it-tip ta' jigs. Se nipprova daqsxejn il-kbira għax il-ħin qed jafas u qegħdin fil-fond. Ħa nippruvaw daqsxejn b'din. Waslet ġim oħra u waslet ġimgħa fejn se nerġgħu nkunu ġewwa l-kċina ta' Mr. Fisherman. Fil-fatt nerġgħu ninsabu ma' Noel. Noel, issa ngħidlek għax ma kellix ċans imma spjegajtlek il-ġimgħa l-oħra. Verament kienet daqsxejn strotta ta' vera. Well done proser u nispera li t-telespettaturi tagħna jippruvawha. Aħna dirroħna ma tantx intina ċans, Noel x'għandna lest. Però l-numru ta' xogħol ħafna ħafna u sejfija. Tajjeb, sejfija. Ma tantx ma sejfija jgħidu kolta. Tempora mara. Ija, bro, se tara da xejn qed jaqlaw li hawn ukoll issa. Taqna Noel. Illum biċċa xogħol waħda ta' najibsa. Għandna l-ispotta u rdun imlewha fi promus. Dik biss ġifieri jkunu attenti għalija, kollu sempliċi. Għandna l-ħuta sewwa, illu naqbdu u naqlawlu tan-nofs. Thank you.
fuq filma għandi 20 minuta. Hawnhekk għandi gambli. Dak taraħ lest immarinar. Ħal sokkor lumi, herb u garlic. Ħallejthom għall-lejn, tfajkom in-nejn u bil-ħal garlic u hekk isir. Sewwa Josef. Tajjeb ħafna. Ta' dam ħanuża pumpkin seeds. No olive oil, lime, jew lumija ħimni. Issa wasalna. Riġna l-ħobs minn fuq minn ġal forn, ħallejna hik saħna ħra. Dan kien immarinat, dan kien immarinat mill-lejl, dan ħallejna hik nofsija ġal friġġ. Sellit ħafif għanna, xie preparajt ma' sellit allura ġoni din il-ġimgħa? Iva, illum ma' sellit tal-isnotta preparajna Sauvignon Blanc imbit magħmul minn varjetà Sauvignon Blanc li vera qed tieħu popolarità ta' żmien. Kemm minn Sauvignon Blanc imkabri f'Malta, ġifieri lejna qed jew inkabbar f'Malta, kif ukoll minn Sauvignon Blanc minn imbit importat. Aħna Sauvignon Blanc tal-lum ovvjament huwa magħmul minn hemm imkabbar f'Malta. U ma'mul light apposta light. Ekku, importanti naħseb ma' sellit li ma' jkollni xi ħaġa pesanti. Esattament, esattament kif qed inti Josef. Sauvignon Blanc hija hemm verament light, crispy, għandha ċertu frott, l-iżżomm il-varjetà easy going, vera easy going. U tajba ħafna tkun ma' ħud delikat bħalmija l-ismotta u preparata kif inhallum kif preparaħilna nowel illum ma' sellit ħafifa. Ekku, mela nippruvaw? Nippruvaw, Josef ta'. Jien se nibda mill-ismotta wkoll għaliex. Mela. Hija waħda mill-iktar ħuta li nistgħu ngħidu hekk inħobb naqbad fejn telespettaturi jafu kif ukoll Nikola. Tajjeb, jien toġobni wkoll, waħda mill-favorita tiegħi. Sendu jien l-ewwel darba llum, Johnny. Proset, tajjeb ħafna. U fil-fatt eħe vera għandu dik il-toma hekk li jibblendja tajjeb ħafna. Ma sellid li għanna l-lum. Għadna kif tħanna minn din is-sajda wkoll wasalna biex nagħlqu l-programm minn ġewwa Napli, James. Vera forsi ħut ma tantx inqabdu imma esperjenza. Differenti u esperjenza tal-ġen, anke li tbiddel l-ambjent. Ekku li tbiddel l-ambjent, il-post manka perswas li aħna minn hawnhekk ukoll ħadna ħafna idejat, ħafna ħadna informazzjoni li nistgħu nittrażmettuhom lura lill-pubbliku Malti lil minnu dilettant tas-sajt.
Zgur li seġi, saqsina jidin nisma, da kienar u dik u dik kif torbota u dik kif. Iġifieri zgur li minn hawnhekk ħadna xi ħaġa li nistgħu nirritornaw ġewwa pajjiżna. Ma fadalna xej xi nżidu, nista' ngħidilkom li kemm il-jigging u kif ukoll bil-kabura inqabdu xi ftit ħut, nispera li jkollna xi ritratti li nistgħu nuru tal-ħut li nqabdu illum. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla, grazzi ħafna, Mr. Fisherman. Ciao. Yeah.